Inselmilkom u nistedinkom għal 128 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-5 ħadd tal-għid il-Knisja terġa' toħodna permezz tal-Vanġelu skont San Ġwan lejn dak il-mument kważi kważi drammatiku tal-aħħar ċena, mument ta' ansjetà u biża' għall-apostli miġbura madwar Ġesu illi kienet iħejji ruħu għall-lotja sħiħa tiegħu fuq il-Kalvarju. Minkejja dan il-kuntest drammatiku Ġesu jagħti kelma qawwija ta' kuraġġ lill-apostli tiegħu lilna tħallux qalbkom titħawwad. Jiena sejjer inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Sejjer inħejjilkom post, tħallux qalbkom titħawwad. Verament kelma qawwija ta' kuraġġ illi tqanqal id-dubju ta' Tumas u l-apostlu li dejjem jiddubita mulejjek ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq li niġu għandek. U Ġesu joħroġ dik id-dikjarazzjoni solenni, jienu it-triq, il-verità u l-ħajja. Għal darb'oħra Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala l-uniku persuna Alla magħmul bniedem li jingħata għalina li verament jiftħilna il-bieb beraħ għal qalb kbira u kollha ħniena ta' Alla il-Missier. Apostlu ieħor jerġa' jsaqsi lil Ġesu, mulej, urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina din ix-xewqa ta' Filippu illi jidħol fil-ħajja vera ta' Alla, fil-ħajja divina. U risposta qawwija, sabiħa, kollha ġmiel ta' Ġesu. Kif Filippu? Għadek ma rafx il-Missier min ra lili, ra lill-Missier. Għal darb'oħra Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala dak illi bħajtu blotja sħiħa tiegħu jurina verament kif inhi magħmula il-qalb kollha mħabba u ħniena ta' Alla il-Missier. Jekk mela l-ġimgħa li għaddiet Ġesu qalilna biex ngħaddu minnu bħala l-bieb tan-naċ, illum jerġa' jfakkarna li huwa biss it-triq, huwa biss is-sewwa, huwa biss il-ħajja u li min jara lilu jara lill-Missier. Ejjew nilqgħu l-kelma ta' kuraġġ ta' Ġesu u anki llum f'ħajjitna ma nħallux qalbna titħawwad, imma nkomplu nitrabtu mal-Imgħallem il-Xuxtat tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.